Zimel maħrub ħolo herba sħiħe kif sfratta u badiħe l-karotza fi għaz zabbuċ fħattart. I xufir tal-karotza t-sofri minn xok għawi għal-kem jider li ma sofri ġriħi. Għal-ħabta tal-erba neqsin kwarti z ħarab minn ħattart fejder jġrib veloċi ta' għolja u parti mister serkin imkisser minn uddim l speed camera, fej diversi sewi għan għazdu b'dak li raw. U għabqati lejn il-bennina li tati għal l-inċident. Kif jxdu xeni miġbuda zimel mit ma daqqa tant li partijiet minn ġismu spiċċaw fitri. Raġel ta' 33 sena minn ħazzabbar weġġa serjament u għagġlida dal seħed paċe fil ilħat fis seba neqsin kwart ta' fil fil-odu. Allegatament il-raġel Malti kien attakkat minn raġel Finlandiż fi Triq Bol Sanġiljan. Jider li l-Malti ra li l-Finlandiż ġejlejn il-karozza u meta marfu u spiċċa jaqla daqqiet ta' fliskun, konsekwenza li spiċċa b'feriti serji. Ġuvni Olandiz ta' 19 sena residenti San Pawl il bahar wa' -li ta' 3 sulari f'Gandot fi triqit ta' marf f'San Pawl il bahar stess. L-inċident seħħal ħabta tal-59 tal-ħat fil-ħodu u għamifum li zazuħ ma' setax jisip ċavetta tal-appartament u kien hawn li prova jxabbat ma' wara tal-appartament sa' biex prova jitħol mill-gallerija. Dak il-ħin u huwa u -w -f Gandot. Fu l-post marru abbulanza u -mar -ab membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni ċivili b'xorti tajba l-Olandis ma jinsabx fil-periklu tal-mewt. Tartissib fil-axija zewċ personin wara għara ħabta bej zewċ karozzi fitri il-professur Ganadov Pembroke viċin l-ITS. Jider li kawza tal-impat persuna abdet fil-karotza minnu fih marru membri tal protezzjoni ċivili ambulanza u anke pulizija mid-distretta San Ġiljan. Il-kondizjoni tal-midruba għada miċ marufa. Ze u Irlandiżi irlandizi kienu arrestati l-ħad fil-ħodu wara li allegatament għamlu xsara fuq diversi vetturi, triq s u triq s-sidra fis Aktar investigazzjoni dwar dan għadhom għaddejn.